Is-sena tal-2024 bħal kull sena se jkollha diversi sfidi, iżda se tkun sena li tkompli tina t-tama għall-futur. Dan sostnieh il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'artiklu f'The Sunday Times of Malta, fejn fost l-oħrajn semma l-importanza tad-demokrazija għal Malta, speċjalment meta f'din is-sena l-ġdida l-poplu Malti Wawċi se jagħżel ir-rappreżentanti tiegħu għall-Kunsilli Lokali u għall-Parlament Ewropew. U fakkar kif fl-2024 Malta se tiċċelebra 60 sena indipendenti, 50 sena bħala Repubblika u 20 sena bħala Stat tal-Unjoni Ewropea. 3 ċelebrazzjonijiet li juru għaqda nazzjonali, filwaqt li jfakru kemm għandna nkunu grati bil-passat tagħna kif ukoll li għandna dejjem nħarsu l-qudiem, bla limitu sa fejn nistgħu nkomplu nimirħu. Fl-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju l-poplu ser ikollu l-opportunità jagħżel il-persuni li se jagħmlu differenza lina kemm lokalment kif ukoll fix-xena Ewropea. Bernard Grech sostna li bħala l-kap tal-Partit Nazzjonalista u qed jassigura li l-kandidati kollha jifhmu li jekk jiġu eletti huma qed jagħmlu servizz għall-poplu kollu u mhux għal għan personali. U qed iħeġġeġ li kull Malti Wawċi sabiex jipparteċipa fil-proċess elettorali, hekk kif il-vuċi ta' kulħadd hi importanti u iżjed kemm ikun hemm nies jipparteċipaw, iżjed tkun b'saħħitha d-demokrazija. L-għan politiku tal-Partit Nazzjonalista hu li l-poplu jkollu kwalità tal-ħajja li tixraqlu. Kuljum għandna nistaqsu dwar kif nistgħu ntejbu ħajjitna u b'hekk il-Partit Nazzjonalista propona mudell ekonomiku ġdid li jaħdem għall-poplu. Huwa qal li m'hemmx post tal-skjavitu moderni kkaratterizzat minn kundizzjonijiet tax-xogħol ħżiena u bla ebda rispett għad-dinjità tal-ħaddiema. Dan jista' jsir biss jekk nissalvagwardjaw id-demokrazija u governanza tajba, fejn mhux dak li min jaf jiddetermina kollox mill-benefiċċji soċjali għadnek tirċievi sa min għandu jgħaddi mit-test tal-karozza. Saħal li l-governanza tajba għandha tiġi stabilita billi kull persuna tirċievi l-istess livell ta' protezzjoni tad drittijiet umani mingħajr ebda distinzjoni. Bernard Grech qal li jekk naħdmu flimkien, dan kollu hu possibbli. Il-Partit Nazzjonalista jemmen fil-poplu u jemmen li iżjed kemm l-isfidi jkunu diffiċli ser ikun hemm iżjed opportunitajiet. Dan jekk nibqgħu determinati dejjem.